L-edukazzjoni iċċavetta għal mobilità soċjali. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt l-ewwel workshop organizzat mill-Partit Laburista fl-Emkas ta' Raħal Ġdid bl-isem ta' Malta ta' ħiliet bilan li jindika triq kif ikompli jissaħħaħ l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Dan qed isir fis-sfond ta' diversi attivitajiet skedati fl-okkażjoni tal-Konferenza Ġenerali bit-tema Insaħħu Malta tagħna li qed issir tur din il-ġimgħa. Il-Prim Ministru qal li l-edukazzjoni itan tal-qalb kulħadd u ċ-ċavetta tal-mobilità soċjali qal li rridu nsaħħu Malta tagħna billi ninvestu fil-ħiliet tan-nies. Huwa tkellem dwar ekonomija fejn sa ftit ta' żmien ilu ma kienx hawn studenti biżżejjed fil-qasam ta' snajja u għalhekk kien hemm il-miżura fil-manifest elettorali Malta flimkien biex jinfetaħ ċentru ta' snajja fl-Emkast. Il-Prim Ministru ħabbar li f'Settembru tas-sena d-dieħla se jinfetħu l-applikazzjonijiet u fl-2025 dan iċ-ċentru jibda jaħdem. Naf li timeline li se jintlaħaq, jiġifieri qed nitkellmu li f'Settembru tas-sena d-dieħla tibda ż-żerrija ta' dan il-proġett verament sabiħ u jkun hemm l-applikazzjoni tal-ewwel studenti sabiex imbagħad fis-sena 2025 dan iċ-ċentru jibda jaħdem, dan il-Trade Institute jibda jaħdem bil-mod sħiħ kif nixtiequh. Nemmen din se tkun miżura ewlenija. Nibki meta nara tant opportunitajiet li tant iħallsu tajjeb, tant jagħtu xogħol ta' dinjità. Profs ma stajx tgħidha b'mod aħjar nagħtu d-dinjità mill-ġdid lix-xogħol tal-id. U għal din il-miżura se tkun tant importanti biex nibqgħu noħolqu ekonomija Maltija mill-Maltin għal Maltin. Għalli se jkun istitut li sejn fil-ħiliet ta' ħafna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-emenda fl-istipendi u qal li l-Partit Laburista tikompli jinvesti fihom. Għalhekk fakkar fil-miżura li jiżdiedu l-korsijiet b'aktar stipendi. Kontinwament nibqgħu ninvestu fl-istipendji tal-istudenti tagħna. Ma kif għamilniha? Ma għamilniex bladdoċ, ma għamilniex billi għamilna żieda illi ma tirrispekjax il-ħtiġijiet tal-ekonomija tagħna. Saru l-istudji, saru l-konsultazzjonijiet għax kemm huwa importanti li tikkonsulta mal-stakeholders illi verament jifhmu fis-settur. U hemmhekk l-idea kienet illi fuq medda ta' 3 snin, anzi mhux l-idea, id-deċiżjoni finali kienet illi fuq medda ta' 3 snin inżidu dawk il-korsijiet illi jġorru magħhom stipendju miżjud, miżura illi hija kalibrata skont il-bżonnijiet li għandha l-ekonomija tagħna u hemmhekk qegħdin fl-eluq tat-tielet sena qegħdin nitkellmu fuq ċifra li diġà semmit diġà 6.5 miljun euro ta' tisħiħ fl-istipendji, ċifra li hija waħda b'saħħitha. Fl-aħħar u ringrazzja d-diskussjonijiet li seħħew biex il-Partit Laburista jibqa' wieħed ta' dialogu man-nies. Sa dan it-tant id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li Malta qatt ma kellha kwalità ta' ħajja tajba daqskemm għandha llum u l-prinċipju tal-Partit Laburista jibqa' li kull persuna fis-soċjetà tagħna tkun tgħix ħajja sana. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista se jintlaħaq nhar il-Aħad li ġej 8 Ottubru b'diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta.